Mill-pubblikazzjoni it-twettiq tal-Baġit 2025 jirriżulta li twettqu 86% tal-miżuri din is-sena. Din iċ-ċifra tirrappreżenta żieda ta' 2% fuq ir-rata ta' implementazzjoni tas-sena l-oħra. Mir-rapport jirriżulta li fil-Baġit għal din is-sena ġew ippreżentati 326 miżura. Minnhom 62% kienu miżuri soċjali, 20% ambjentali u 18% ekonomiċi. Fost il-miżuri mwettqa żieda lil pensjonanti ta' 8 euro fil-ġimgħa, iż-żieda fiċ-Children's Allowance b'250 euro oħra għal kull wild, irrispettivament mit-dħul tal-familja u tnaqqis fl-income tax. Stqarrija mill-Ministeru għall-Finanzi u l-Uffiċċju tas-Segretarju Permanenti Ewlieni ikkwotat lil kap tas-Servizz Pubbliku Tony Sultana jgħid li din iċ-ċifra tkompli tagħti fiduċja fl-implementazzjoni tal-baġit tas-sena d-dieħla qabel jitħabbar it-tnejn li ġej. Is-Sur Sultana sostna li l-impjegati tal-Amministrazzjoni Pubblika huma l-mutur li wassal biex twettqu l-miżuri tal-baġit. Hawnhekk is-Sur Sultana semma kif id-Diviżjoni għall koordinazzjoni u l-implementazzjoni fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru b'mod xjentifiku timmonitorja l-miżuri twassal ir-rapportaġġi tagħha u tajn fit-twettiq tal-miżuri. Din l-istruttura komplet tissaħħaħ billi daħlet sistema ġdida ta' monitoraġġ u rapportaġġ biex bekk sfidi fl-implementazzjoni qed jiġu indirizzati fil-pront. Il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana qal li r-rati b'saħħithom ta' implementazzjoni sena wara l-oħra ikomplu juru laqgħa li bih jitfasslu l-budgets. Spjega li fl-aħħar snin, gvernijiet barranin ħadu deċiżjonijiet u miżuri differenti u llum qed jiffaċċjaw sfidi kbar li mhux biss qed ikunu kostretti inaqsu l-ispiża tagħhom iżda jaraw li l-qatt qiegħed jiżdied u jżidu l-piżijiet fuq in-nies. Il-Ministru Caruana qal li f'Malta realtà hija differenti billi fost oħrajn l-andament ekonomiku f'Malta huwa b'saħħtu rekord ta' nies li qed jaħdmu u l-qagħda fiskali qed titjib minn sena l-oħra. Il-Ministru Caruana qal li bekk se jerġa' jiġi ppreżentat baġit ieħor li se jkompli jgħin lin-nies lil min iħaddem u li se jkompli jsaħħaħ is-sisien tal-pajjiż.